Nilqawkom aħwa anka ta' Facebook u ta' YouTube, nilqawkom magħna l-messaġġ ieħor. L-ewwel qabel kollox nixtieq nibda billi nirringrazzja lil Mulej illi kull darba li il-pastor isejħilna l-messaġġ u jkun pront biex jippreparahulna f'qalbna l-Mulej. Mingħajru l-ebda messaġġ ma jsir. U kull glorja ta' kull messaġġ li joħroġ tingħata lilu. Illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar maħna ngħidu xejn inqas mill-kelmtu stess. Amen. Mela, ħanerġa' nqajjimkom oħra bil-wieqfa, nerġgħu nistreċċjawna oħra u qajmu l-kelma magħkom. Erfgħu l-Bibja minn idejkom. Importanti aħwa li tżommuha magħkom. Jew almenu jekk mhux intkomx il-Bibja almenu uża l-mobile biex taqra l-iskrittura. Tajjeb. Importanti aħwa li tkun magħkom din għaliex tajjeb illi waqt li xi ħadd qed iwassal il-messaġġ tara x'hawn miktub ukoll. Tajjeb, importanti ħafna dak. U apparti kollox, dini l-ikel li inti għandek bżonn biex timxi l-qudiem. Mingħajra din spiritwalment int ħatmut. Żgur. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Mela jew nollu għal fuq, nirringrazzjaw il-Mulej. Mulej Qaddis nirringrazzjawk ta' din il-kelma Mulej. Aħna nemnuha missir Qaddis minn Ġenesis Apokalissi Mulej. Inti wetna Mulej li din il-kelma ma tintem qatt missier. U nitolbuk missier iżraħħa kompli sħiħa f'qalbna Mulej biex ma jkun hemm xejn iktar minn ħlif kelmtek joħroġ minn fomna f'isem Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek Mulej. Amen. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. Poġġu bil-qiegħda aħwa. Mela. Meta saqsejt il-Mulej fuq xiex xtaq u li jkun il-messaġġ. It-titlu kien Kollox mitmum. U ftakart li snin ilu fil-bidu wieħed mill-ewwel messaġġi li l-Mulej kien poġġi li fuq qalbi biex nixxerja kien jismu il-qalb tas-salib. U ftakart ukoll li ftit ġimgħa oħra hija l-ġurnata li nkun għalaqt 18-il sena li tajt ħajt il-Kristu. Ġifieri l-5 ta' Awwissu, ġifieri viċin. U l-Mulej qed rid tfakkarni l-ewwel darba li bżajt nitla fuq il-pulptu. Imma ftakart kemm il-Mulej dikinhar birikni bil-preżenza tiegħu li minx intħalt sa x'inħriġt. Nista' ngħidilkom li fl-ispirtu tiegħi bdejt inħoss nar kbir li ma stajtx nissapporti. U qedlu Mulej qedlu kif ħanżomm dan kollu milli ma ngħidux. Għandi ħin biżżejjed biex ngħidu u niftakar kien talaq li d-dubju li m'għandix ħin biex nwassal il-messaġġ li kelma ma kellix. U llum xin wasalt hekk u tħalt mill-bib qedlu Mulej qedlu llum ħanerġa' ngħidlek l-istess ħaġa. Dak li ppreparajt ġo fija tħallini nimmissja xejn minnu milli nagħtih. Illa għaliex ma rrid inħalli xejn minn dak li inti tajtni barra. Illa għaliex sinjal li inti la tridni ngħidu, sinjal li hemm xi ħadd li ħajtbierek bih. U ftakart waħda mill-iktar affarijiet essenzjali li ħafna għandhom bżonn iżommu f'moħħhom kontinwament kuljum li hija il-kelma kollox mitmum kienet l-aħħar sentenza li bidlet ħajja spiritwali. Li f'dak il-mument stess id-demonju nesa ħaġa waħda li għal ftit sigħat kienet jidher rebbieħ. Wara li spiċċat dik il-kelma, l-infern trijat. Tredet l-art. Aħseb wara l-infern x'ġaralu. Illa għaliex l-iktar ġawra prezzjuża li kien hemm fis-sema niżlet fl-art. U għal darba il-bniedem ġaba f'xejn qasara biex hu seta' jixrob u jkollu l-ħajja ta' dejjem. Illa għaliex Kristu xerred demmu kollu
biex jiena u inti konna din il-ħajja ta' dejjem. Ma waqafx, avolja kien f'mument diffiċli. Kien mument fejn ra lil min kien close tiegħu jitlaq. Raħ jitlaq minn miegħu. L-apostli stess ħallew waħdu. Wieħed baqa' miegħu. Infatti ġwanni għal fajnejn Ġesu kien prezzjuż. Naraw anka fl-aħħar meta Pawlu saqsih, Pietru saqsih, għallu x'ħajsir minnu dan? Għallu dak nara jien, forsi jien iridu jeqpa' ħaj. Ġifieri rridu jara l tiegħu l-ewwel Pietru, Pawlu qed joqgħod jidħol fin-nofs. U meta Ġesu kien jgħat waħdu fil-ġnien jitlob għal dak il-ħin li kien ħajgħaddi minnu, nafu li l-apostli kienu miegħu, imma kienu għajjanin. Ħafna drabi meta tagħti ħajtek il-Kristu fil-bidu, ikollok fervur li ma timmaġinax bħalu qabel. Għaliex? Għaliex ma li tagħti ħajtek il-Kristu, l-ħajja tiegħek tibda tiġi trasformata. Trasformata mhux għax int kapaċi titrasforma lilek innifsek, imma l-Ispirtu Santu jiġi fik u ħajibda jidħol f'dawk il-kmama li kellek bibien miftuħin, ħajibda jalaqhom u ħajibda jiksu jibajja ġewwa fihom biex jibda jirranġa it-tkissir illi kien hemm mingħajr Kristu. Ħajibda jfittex dawk ix-xuq li huma feriti u ħajibda jimlihom. U taf biex ħajimlihom l-ewwel? Bl-imħabba tal-Alla. Illa lix l-imħabba tal-Alla tagħlaq kull ferita li int għandek f'ħajtek. Mela inti malli titla' ovvjament ħajkollok dak il-fervur, ħammur ħanismi iżjed, ħammur ħanati iżjed, ħammur ma xagħti evanġelizza, ħanibda. Wara ftit żmien jitfaċċa serb u jibda jdeffes dembu li sfortunatament ħafna jibdew l-isfida imma sfortunatament ma jispiċċawix. Għaliex? Illa li sakemm hawn il-fervur tal-bidu tibda tħossok b'saħħtek. Imma kif tibda tiġi attakkat fil-mument li d-demonju jibda jitfalek affarijiet fil-ħajja tiegħek, tibda ġejn l-iskossi issa f'daqqa waħda. Il-baħar m'għadux plejn, id-dajsa m'għadix mixja komda tiċċaqlaq. Hawnhekk jibda l-mument li inti tiftakar fil-kelma li qal Sidna fl-aħħar kollox mitmum. Il-ħajja tiegħek tal-passat spiċċat, għalhekk kollox mitmum. Inti xi darba mitt, immisser ġajt ħaj fih. Mela dak li xi darba miet u spiċċa, terġax tqajmu, għalhekk Ġesu qal kollox mitmum, għax hu mhux ħajerġa' jgħaddi minn dak li għadda minnu. Mela dak li għaddejt minnu int, issa ma tistax terġa' tgħaddi minnu. Tħallix id-demonju jwaslek fih. Tħalli l-ħadd iwaslek fih. Tfittxux int għax minn għalik li meta kont fih kont aħjar. Tinsewx li meta telqu ma' Mose hekk ħasbu. Li meta kienu qabel kienu aħjar. Imma kif waqak li mon kif waslu fl-art imwieda. Tinsewx aħwa li aħna qegħdin nistennew il-mulej ġej. Ħamorru f'dik l-art imwieda li hu wedna. Fi ftit sekondi m'għandniex ġranet induru fl-istess biċċa. Ftit sekondi nkunu hemm. In a twinkle of an eye jgħidlek. Dikinhar li inti tajt ħajtek il-mulej inbidlet l-identità tiegħek. U aħwa hemm nun imnalla għandna l-mulej daqshekk fast biex jibdillek l-identità tiegħek. Illa għaliex illum mort biex nibdel indirizz minn fuq l-ID card. U kieku tafu kemm damu ġejjin b'karti u tiffirma karta l-hemm u tiffirma karta law. U l-Fabien qed tila kemm ħellu l-mulej kemm ifakrek f'affarijiet. Meta tajt ħajti lilu, l-ID card tiegħi inbidlet fis-sema fi fġid sekondi. Dak il-ħin li jien stess setlu ejja f'qalbi. Ma kellix bżonn karti, ma kelli bżonn xejn. L-unika ħaġa li kelli bżonn hu li niftakar hu x'għamel għalija. Kienet biżżejjed biex inbidlet tinbidel l-identità tiegħi. Identità li fajnieħ żgur ma kienx tajba. Illa għaliex għalkemm kien jeżisti, għax hu kien jeżisti,
Għalija ma kienx. U naqa li kont nemmen li jeżisti l-ftit, kont nemnu biex najru. Imma meta l-identità nbidlet u l-Ispiritu Santu beda jaħdem, il-mulej beda jurini kemm kien kbir. Bl-ewwel ħaġa li jurini kienet meta miet. U meta tiftakar minn xi xadda Ġesu għal sempliċement bniedem li dan fil-verità sal-lum għadu jweġġaw. Sal-lum għadu jiżbalja. Mhuwiex perfett. Għadu jiġru warajk sal-lum. Ma waqafx. Fil-moment li jint ma fittixtux u fitxek. Fil-moment li jint kontri batil minna qajmek biex ifakrek fih. Forsi uża l-ħabbejtek biex ifakrek fih. Forsi uża l-pastor biex ifakrek fih. Forsi uża xi jaħwa minn hawn ġew. Imma rrid ifakrek fih. U xi ħaġa li sabiħa li apparti li jint għamil dan kollu malli ġejt lura fis-sema sar festin kbir. Alla iċċelebra li dak li telqu, dak li ma tax kasu, dak li tradiħ, malli ġilura iċċelebra li hu ġi. Ma ġudikax fuq dak li għamel. Allu dak li kont spiċċa. Mitmum. Immissa, issa wasal iż-żmien li inti tqum. Aqbad il-kelma tiegħi u ibda miexi. Tħalli xejn li jiġi fin-nofs bejnek u bejni jwaqfek. Kull ħaġa li inti tara li qiegħda tibda tislowjak, fittex mur u erġa' ħud l-fuel. Inti taf li l-karozza tiegħek ma tistax tħallija mingħajr fuel. Għaliex? Għaliex kif tħallija fejn tkun ħateqpa'. Issa aħna nafu li aħna rridu nimxu minn glorja għal glorja, mela żgur il-karozza tagħna għandha bżonn il-fuel. X'inhu l-fuel? Il-fuel huwa l-messaġġ li joħroġ minn fuq dan il-pulptu. Il-messaġġ li Kristu jkollu biex jagħti lill-poplu tiegħu. Permezz ta' dak inti tidda tintela u tfur u permezz tagħha jfur ħaddieħor miegħek. Illa li x'jekk inti mfawwar bi Kristu, żgur li ħalqek ma jistax jibqa' magħluq meta tkun qed titkellem ma' xi ħadd rigward Ġesu. Tibżax ħatejt, tibżax ħatitkellem. Illa li huwa hu li jitkellem minn fommok. Naf li daw huma affarijiet sempliċi u ħafna jqisuhom bħala ta' tfal iż-żgħar, imma xi kultant ikollna bżonn nirriversjawhom f'moħħna u niftakruhom. Illa li xladu l-ewwel ħaġa li joħodlok hija l-iktar ħaġa basic. L-iktar ħaġa basic joħodlok li jnessik x'għamel Ġesu għalik fuq is-salib. Inessik kemm Ġesu kellu jgħaddi minn affarijiet ta' ħruxija biex jiena u inti llum nistgħu nkunu hawn ġew. Tħallix Facebook u YouTube jirreplacja id-dar tiegħu. Mhux qed ngħidlek li għax darba ma stajx tiġu smajta, so għamilta x'almenu smajt. Imma tirreplacja ħiex ta' kull ġimgħa. Illa għaliex dak li tħoss meta tkun fil-preżenza mal-aħwa fejn wieħed jew tnejn jew tlieta jkunu f'ismi jien inkun f'nofshom. Meta Ġesu kien fost il-poplu fid-dinja, minn kull fejn kien jgħaddi n-nies kienu jfiequ. In-nies kienu jinħelsu anke b'sempliċiment jgħaddi minn ħdejhom. Ġesu meta għanet nagħtu l-kelma meta tinfaħruh, Ġesu għaddej minn nofsna hawn. Għalhekk ikun hawn min jibda jfiq mill-ewwel malli jidħol minn dak il-bieb. Illa għaliex jibda jieħu dik il-preżenza li Ġesu kien ta' meta kien fid-dinja wkoll. Il-glorja li jġib miegħu hija eċċezzjonali li ma tistax tiddiskrivija. Kull min vera tefa' lill-Alla f'ħajtu impossibbli jerġa' jaqbdek klaċċ għal dak li kont fih. Illa għaliex Ġesu imlielek dak kollu li xi darba kont tfittxu li minn għalik qed timla ma dejjem baqa' void. Għaliex? Illa għaliex bir mingħajr ilma jiqpa' bir. Imma kemm min ikun ikraħx inti prova tella tat-silma u ma ssibx. Infatti Ġesu ximmara għal dik is-siġra tat-tin u saba vojta r-rabja. U dik it-siġra nixfet. Ġesu lilna tagħna frott biex aħna nagħmluh u nwettquh.
biex is-saltna tiegħu tkompli tikber. Tħallihx jiġi diginar biex jaħtfek u jsib li l-frott tiegħek mhux tal-li mużajtux, tal-li nixef u niten. Għax għaxbok tħalli hemm. Meta tħares lura biss biex tara il-glorja u minn xiex qalak, minn xiex natfek, minn xiex ħelsek. Tiddejjaqx tgħid li Kristu ħelsek. Jekk xi ħadd jistkerħek għax tgħid Kristu ħelisni, aħjar jistħerħek u meħlus milli tmur qudiemu u jistħerħek hu. Fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem waħdu ma jiswa xejn mingħajr Kristu. Kull bniedem jista' jiġġudikak u kull bniedem jista' jikkundannak bħalma fl-aħħar mill-aħħar ikkundannaw lil Ġesu. Pilatu ra li ma kellux fuq xiex jikkundannah il-Ġesu. X'għamel? Mhux xorta kkundannah. Pawlu, l-Apostlu għax is-sala kienet jiddefess fil-bidu nnifsu issa. X'kienet jagħmilhom il-Kristjani? Kienet joqtolhom. Ma ridhomx. Kienet jara xi ħaġa li qed tippersisti. Ma kienux qed jieqfu. Kienet jara li qegħdin jiġu maqtula u oħrajn qegħdin jikbru magħhom. Oħrajn qed ikomplu jagħtu ħajjithom il-Kristu. U din twerwer lill-għadu lid-demonju. Illa għaliex ħaseb li għax neħħa lill-Kristu minn din id-dinja, ix-xogħol tiegħu kien ħajjiqaf. Imma kien sejjer żbaljat. Illa għaliex Kristu prepara l-armata tiegħu aħwa li hija aħna. U għalhekk ix-xogħol tiegħu ma jaqafx. U ħajkompli u Kristu stess qal, intom ħatamlu iżjed minn dak li għamilt jien. Mela, ħalli nibdew bl-iskrittura u morru Lut 14. Mela, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa fil-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Ġesu għalhekk ġie f'din id-dinja. Apparti biex jisalvana, imma rrid jurina li hu wkoll kien parti minna u hekk. Id-dnub melbux għax kellu relazzjoni soda mal-missier, kien kontinwament fit-talb. Kien jaf l-għadu x'kien irid jagħmel, rrid iwaqqgħu. Smajna wkoll illum fil-kanzunetti li aħna m'għadniex skjavi. Ġesu ġie biex jeħilsek mill-iskjavitu tad-dnub. U waqt li kien jagħtaw il-meravilji li wettaq għadhom jissemmew sal-lum. Dan huwa l-uniku Alla. L-uniku Alla. L-oħrajn kollha żgħira u folot. Illa għaliex meta tara madwarek jibqgħu jidhru l-postijiet fejn hu mexa, fejn hu mar. Kif tista' ma temminx f'Ġesu? Meta tmur fejn tmur, għadek sal-lum tara l-provi tiegħu għaddejjin, sal-lum, profesiji. Il-kelma tiegħu li eluf ta' snin ilu provaw kemm il-darba jeqirduh dal-ktieb, ma dal-ktieb għadu għaw. U apparti li jagħtaw. Għaliex? Illa li xu fejn jgħix. Ġesu fejn jgħix. F'kull wieħed u waħda minna. Mela hekk inti taf li xi darba kont fid-dinja u kont tiżbalja. Illum li hu ħelsek tiddejjaqx tersa għandu. Illa li x'hu stess jgħidlek ejjew għandi intom li tinsabu mħabbtin u imtaqlin u jien insarraħkom. Imma qed nersa u qed nitolbu kuljum. Immistra minix li ta' minix nirċievi. U tkompli tisħet lilek innifsek wara billi tgħid aħjar immut. Aħjar qatt ma twilid xejn. Id-demonju wkoll qed jisimgħek. Taħseb li b'dak il-kliem inti li inti qed tgħid għall-Kristu qed tonorah?
taħseb li b'dak il-kliem inti qed toġbu lill-missier? Timmaġina xi missier jisma' lill-ibnu jgħid kemm nixtieq li qatt ma twelid u jieħu pjaċir. Id-demonju iwa għax it-triq tiegħu hija li jiġi jisraq, joqtol, jifret, ikisser u jfarrak. U l-ewwel ma jipprova jfarrak hija l-Knisja. Għax jaf illi l-Knisja hija your first step. Mela iktar u iktar li taf li huwa l-ewwel step tiegħek, isma' kemm jista' jkun messaġġi kuljum. Fakkar lilek innifsek meta tarak qed tiddajjef, fakkar lilek innifsek xtejt l-Iskrittura bħal m'għamel Ġesu. X'għamel Ġesu meta kien fid-deżert? Kien kollox plain? Ġast miexi fid-deżert biss? Kellu l-ġuħ u kellu l-għaġġ. Ix-xemx ma naqsitx. Ma nafx jekk hawn xi ħadd qatt mar fid-deżert li forsi jista' jixhed kemm hija kifra l ftit minuti li jmorru. Imma mhux talli ġie attakkat dak li kien għaddej fin-natura, imma d-demonju ma staħax jipprova jmur iwaqqa' lil Ġesu. Aħseb u ara kemm mhux ħajiddejjaq jiġi jipprova jwaqqa' lilek. U maru qallu 3 darbiet. Prova jwaqqaw 3 darbiet. Saħansitra offrilu l-ikel. Offrilu s-saltniet ta' din id-dinja. Imma kull darba li mar, Ġesu fakru xemm miktub fil-kelma tiegħu. U kellu jitlaq. Hemmhekk taf x'qed ifisser Ġesu f'dikinhar? Li għalkemm inti għaddej forsi fil-momenti fid-deżert u d-demonju ħajjiġi fuqek, fakru xemm mitlub biex hu jitlaq. Ma jfissirx mhux riġa' ġej, erġa' fakru. Tinsiex li dan ħajamel minn kollox sakemm fl-aħħar iwaqqak. Bħalma waqqa l-anġli fis-sema, hekk jista' jkun iwaqqa lilek jekk inti ma tkunx marbut mal-blata. Jekk inti ħajtek mhux ħatkun miexja fit-triq ta' Kristu kif għandha tkun, jekk il-pedament tiegħek mhux ħajkun pedament sod imma ħatibni fuq ir-ramel, f'xi ħin ħatiġi dik il-mewġa u tkaxkrek. Ħatfarkek. U meta titfarrak mhux diffiċli mhux faċli terġa' tqum. Aħjar dbati waqt li inti għaddej u tibda tgħid kemm hi diffiċli llum il-ġurnata biex nimxi u tkompli miexi fiha milli tċedi l-armi. Illa lix tinsix li d-demonju kif ħajara bib miftuħ ħajidħol. U dikinhar li jidħol ħajamel ħerba fil-kamra li jkun daħal. U x-xogħol li jkun għamel l-Ispirtu Santu jipprova jkissru kollu. Sakemm jerġa' jwaslek back to square one. Ma nistgħux nerġgħu mmorru back to square one. Illa lix Ġesu kellu għażla. Jew li jċedi, jew li jkompli. Ġesu dikinhar li kien jgħid jitlob waħdu. Għażel li jkompli. U għalkemm qallu missier biegħed minni dan il-kalċi. Imma waqt li qalek ftakar f'ħaġa waħda, ftakar fik u fija. F'dak il-mument tela ismek u ismi fuq qalbu. U alla rasu dallejn il-missier qallu tkun magħmula r-rida tiegħek u qam. U dak il-ħin kien il-ħin fejn Ġesu tal-opportunità biex l-għadu jagħmel dak li kellu jagħmel. Imma sa qabel hu taħ l-opportunità l-għadu ma setax imissu. Marru jippruvaw kemm il-darba jkissruh lil Ġesu. Anka pruvaw għadbulu l-ġebel. Ma nsetawx. Għaliex ma setawx? Illa li x-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Imma meta waslet, ħallihom. Infatti, x'Pietru qabeż għal Ġesu x'qallu. Taħseb li kieku rid ma kontx insejjaħ leġjun tal-anġli u jiġu. Taħsbu li dak il-ħin l-anġli ma kienux lesti biex jinżlu għal Ġesu. X'ċuċu kienu jkunu dawk is-soldati msik. Li ħajqaħuha mas-saltna.
Għas kienu jkunu jafu x'ġara jixkupaw mimsiken. Imma Ġesu qallu le mhux hekk irid isir. Ħajkun sew kif għandu jkun. U beda triq minn dak il-ħin għal uġieħ kbir. Ħafna jgħidulek ma kien jaf minn xiex ħajgħaddi, iktar u iktar kienet kiefra. Għax kien jaf l-uġieħ. Imma wieħed mill-ftit uġieħ li kellu Ġesu kienet il-weġa ta' dawk li hu sejħilhom u huma ma semgħux. Ma kienitx il-weġa biss tal-uġieħ li kienet jaqla, imma ta' dawk li mxew warajh u telquh. Kien jaf li qed joffrilhom kollox, imma għalihom del li mhux biżżejjed. L-Iskrittura mit-Testament l-Antik tibda turina kemm Ġesu kien ħajgħaddi minn turrur kbir. Baqa' sieket bħal ħaruf, ma tniffisx. Avolja hu kellu s-seta u l-qawwa. Kien innoċenti, ma kellux raġuni għal xiex jgħaddi minn dak kollu li għadda minnu. Imma il-kelma tgħidlek fi Iżajija 53. Ejja morru fiha. Għaliex Iżajija u ipinġi għażatt dak kollu li għadda minnu Ġesu. Mingħajr ma rah. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej. Bħal xitla kiber qudiemna u bħal erq mill-art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leħ jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Kemm meta kont fid-dinja qabel tajt ħajtek il-Kristu? Dawn l-affarijiet. Min jaf kemm ċertu żbalji li kieku qisnihom qabel, dawn l-affarijiet kieku ma wettaqnihomx. Bħalma nagħmlu llum wara kollox. Għaliex illum waħda mill-affarijiet li żommna l-bogħod mid-dnub hija l-imħabba tiegħu. Għaliex impossibbli tgħid li tħobb il-Ġesu taċċetta dnub. Impossibbli. Għaliex jekk taċċetta dnub, kif jista' jkun dan Alla jiġi jgħix ġo fik, Alla u d-dnub ma jmix flimkien. Ma jistgħux ikunu flimkien. Jekk inti taċċetta ftit valenu, dak il-valenu ħajjoqtlok. U d-demonju xogħlu hu li jitfa' l-valenu għalhekk kien ħafna jaħsbuh mas-serb. Għaliex is-serb hu valenus. U once li jikdmek, mhux faċli tneħħi l-valenu minn ġo ġismek. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżdu rafa fuqu. Iżda hu mhux int. Hu rafa fuqu l-mart tagħna. Tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Ħafna xraw ħaddej minn dak kollu nisew dak kollu li għamel. U ħasbu li kien bniedem normali. Ħajjiġi maqtul. Miġruħ minħabba dnubietna, misħuq minħabba ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna.
Taħsbu li kienet faċli li jerġa' jqum wara dak is-swat aħwa Ġesu? Taħsbu li kienet faċli? Meta taqla swat fejn qed jiċċarrad ġismek? U swat li kienet jingħata ma kienx qed jingħata b'ġast bl-idej, ma kienet jingħata biħġieġ u biċċiet tal-għadam tal-annimali. Fejn wans li weħel miegħek kull fejn weħel ħajqaċċat u jċarrat. Mhux daqqa waħda ta' u tiġix taħseb li qadu jikkalkulaw jekk hux ħerqtulu wiċċu jew għajnejh. Rabtuh u sawtuh. Huma u jsawtuh u jerġa' jqum. Taf għalfejn beda jerġa' jqum? Għax hawn l-Iskrittura stess tgħidlek beda jqum għax permezz ta' dak is-swad Brendan kien ħajfiq. Inti ħatfiq. Jekk inti għataw illum u int taħseb li għandek xi ħaġa, illum lesti ruħek ħatfiq għax dak is-swat li ħadd Ġesu dikinhar għadu jozza llum għall-fejqan tiegħek. Ġesu ma ħadux għal xejn jew ħadu biex juri kemm hu hero. Imma ħadu għax lilek iridek meħlus minn dak kollu li hu ta' tbatija għalik. Tiqafx. Iwa l-għadu ħajġi u jiprofa jfarkek, imma xin fakrek fakru li l-ġriħi ta' sidek u ma l-ġriħi li lilu jitfawk taħt saqajh. Ġesu tefaw taħt saqajh l-demonju aħwa u wedek li jint tagħmel hekk ukoll. Id-demonju qudiem l-isem tiegħu biss irid imil. Aħseb wara qudiem il-preżenza tiegħu x'irid jagħmel. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa. Kull wieħed minna qabad triq għar-rasu. X'għamlu l-apostli? Qabdu triq għar-rashom. Beżaw. Marru jistaħbew. Kemm kienu faċċoli ma baqgħux miegħu. Kemm il-darba bqajt hemm int meta inti suppost kont titkellem fuq Kristu u tlaqt. U inti lil Ġesu taf li qam il-mewt. Dawra u ħimut biss. Sa dak il-ħin. Inti li rajtu jqum il-mewt fil-moment li supposta tixxandru inti tlaqt. Ma milxejn inqas mill-apostli. Tasbu li kienet faċli għal Ġesu li ftit sigħat qabel għadda minn dan kollu wieħed li kien iħobb, li wieħed li kien miegħu, li kien ikol miegħu fuq il-mejda. Batu stess. Mur. U għamel dak li għandek tagħmel. Taħseb li kienet sa tkun faċli għalih Ġuda li jerġa' lura. Illa għaliex l-apostli bdew isaqsu minu mgħallem, minu dak li ħajjitradik, minu? U dak il-ħin stess qallhom dak li ħajbil fit-tazza miegħi huwa hu li ħajtradik. Kienu jafu minhu. Taħseb li kienu ħajlqawh bil-fjuri l-Ġuda? Xin jerġgħu jaraw ġej lura kieku ma lura. Qed taraw kif jaħdem id-demonju aħwa. Jaqalak minn postok biex tħossha diffiċli terġa' lura. Pietru mhux hekk għamel ukoll ċaħdu 3 darbiet. Min kien ma' Pietru? Pietru mar waħdu u daħal għax rid jara x'inhu jiġri minn Ġesu. Rid jieqpa' jsegwih. X'għamillu l-għadu biex jaqtalu qalbu? Fakru fl-qallu Ġesu. Qallu Piet, qallu ma jkunx id-dent 3 darbiet isserduk li int ma. Taħseb li dak il-ħin id-demonju qed taħares lejn Pietru hekk u jgħidlu qed tara. Injaf kif ħassu Pietru dak il-ħin. Ġiet zero. Imma kemm il-darba ġabek zero lilek id-demonju kull darba li żbaljajt. Għax taf li inti qed twettaq dnub u sal-lum għadek ma kellekx kapaċità skontent li tieqaf tagħmlu. Semmu li ma dnub li int tkun kapaċi tieqaf tagħmel. Jien l-ebda wieħed. Imma l-Ispiritu Santu dik l-arma
li Ġesu jgħat l-apostli li ħajtihom once li hu jitla' waslitni biex neleb dak li kien ħażin. Illa li xint waħdek l-identità tiegħek ma tistax tibdilha. U ħafna Kristjani sfortunatament ma jafux l-identità tagħhom fi Kristu x'inhi. Għalhekk jibqgħu iduru dejjem mal-istess biċċa. Filli tarhom fuq quddiem ifaħru l-Kristu, filli baqgħu bil-qiegħda, filli ma rajthomx iżjed, f'daqqa waħda terġa' tibda tarhom u nerġgħu l-istess steps wara xulxin. Għaliex? Illa li qed jistennew il-kapaċità tagħhom teħlishom minn dak li qegħdin iwettqu. Ma nistax nieqaf nagħmlu dak id-dnub, ma nistax. Ma dek skjaf. You're no longer slave. Thank you, Stevie. Konfermajt li fil-messaġġ. Araw kif jaħdem aħwa l-mulej. Jippreparalek dak kollu li tkun ħatejt qabel. Tħallix id-dnub jerġa' jġibek skjaf. U l-mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna kollu. Ħaqruh u waqgħet għalihom bla biss ma fetaħ fommu. Bħal ħaruf meħud tal-qatla u bħal naġa mbikma fit min iġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortih. Iva għaġtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawħ qabar mal-ħżiena u mal-onja difnuh għalkemm m'għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda erq. Iżda l-mulej joġbu jaksu bil-mart talli di kbira, talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni huwa qatt jara nisel u jittawlu jiemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Mela dak li d-demonju ħa fil-Ġenesi. Ġesu bejn is-sema u l-art reġa' wettaq, reġa' ta' lura dak li d-demonju rnexxielu jisraq. F'dak il-mument li hu qal kollox mitmum. Għalhekk kemm ikkupjan illum, għalhekk il-portiera ċartet minn fuq għal isfel biex juri li hu fetaħ dak il-bib li kien ingħalaq. Reġa' nfetaħ u din id-darba ma nfetaħx għal persuna waħda biss li setet tidħol. Imma nfetħet għalina kollha li l-koll kemm aħna nistgħu neħtlu fil-preżenza tiegħu. Infatti jgħidlek idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa u tkellem miegħi. Tafu x'unur. Morru duru reliġjonijiet oħra waraw fejn li ma Alla jgħidlek ejja u tkellem miegħi. Ħlif imu ma tismax. Imma dan jgħidlek ejja u tkellem miegħi. Għaliex? Illa li huwa missier. Isejjaħ l-uliedu biex imorru jiftħu qalbhom miegħu. Ġajaf x'għandek bżonn. Ġajaf x'ħatejdlu. Allura m'għandix għalfejn ngħidlu, mur wejdlu xorta. Għax hu lilek qed jistenna. Imma dak li nitolbu ma tajolix. Taf jelek dak li tlabtux tajjeb għalik. Forsi fajnejk qed tara l-bżonn tiegħu illum. Imma jista' jkun li kieku tajulek illum inti għada kon sa tweġġab dak li jtik. Bħal meta ħafna jitolbuha relazzjoni lil mulej. Mulej tini relazzjoni, ħallinix waħdi. Qed tinsa li inti tiġajjat f'waħda. Qiegħed f'relazzjoni ma' Ġesu Kristu u jsejjaħlek l-arusa tiegħu. Mela inti tiġa għandek waħda relazzjoni. Issa jekk m'intix kapaċi żżomm di, kif ħad tkun kapaċi żżomm ir-relazzjoni l-oħra? Jekk inti għadek ma bdejx tħobb il-min iħobbok kif int,
kif ħatkun kapaċi tħobb il-xi ħadd li f'xi momenti ħassib problemi li jibdew jinħolqu. Għaliex? Kulħadd l-istess hawn? Le. Imma il-imħabba li tibdel kollox. Għalhekk Kristu jqabbel relazzjoni ta' raġel u mara mal-Knisja u bejnu. Illa li jixtieq dik l-istess imħabba bejnietom it-tnejn. Biex permezz tagħhom min jidher ikompli jwettaq fikom dak l-istess xogħol li jixtieq iwettaq fil-Knisja. Illa lix, meta jibdew jarawkom flimkien jgħidulkom kemm qed isiru tixxiebħu intom li għamelu tagħmlu int. Meta tagħti ħajtek il-Kristu x'jgħidulek? Li għamel Kristu qed nara lilek tagħmlu. Imma kif titkellem daqshekk fuq Ġesu? Kif fajnejk hemm xi ħaġa differenti li mhux soltu tara? Qed jinsew li jien għandi relazzjoni u int għandek relazzjoni ma' Ġesu. Li aħna qed ninbidlu permezz tal-Ispiritu Santu fih. Qegħdin ninbidlu u kull min ħajħares lejk ħajarak bħala mera. Mera għal Ġesu. L-arus tiegħek. Taħsbu li kienet faċli għall-apostli wara li tela Ġesu biex gomtu traqat tagħhom. Kollha kemm huma ġew ippersegwitati. U ħafna nisem barra għadhom ifittxuhom biex ituhom glorja ta' dak li għamlu. Mentri huma kollha kemm huma dejjem qalulhom li l-glorja trid tagħtiha lilu. Illa għaliex kull ħaġa li huma għamlu wettquha f'isem ta' Ġesu Kristu. U hekk għandek tagħmel int. Kull ħaġa li tagħmel li Alla għandu jieħu glorja biha, fakkar il dak li jkun li dak li sar bis-saħħa ta' Ġesu. Tpoġġix lilek innifsek fi glorja li jistħoq biss lil Kristu. Illa għaliex la jien waqqas int ma mitna l-ħadd. U biss mit għalik. Ħafna jsemmu lil Marija. Marija veru batit mhux irrat il-bina minn xi xadda. Mhux ovvja. Ommu x'inhi. Imma meta Marija kellha bżonn fit-tixtakana l-miraklu jsir. Marija marret għand Ġesu. Ġifieri bejn il-bniedem u Alla m'hemm ebda medjatur ieħor ħlief Ġesu. La jien, la intom, qas ħadd ieħor huwa medjatur biżżejjed bejnek u bejn Alla. Ġesu biss. Jiġifieri jekk kien hemm xi ħadd u ġabek hawn u telaq tħares lejh. Ħares lejn Ġesu. Jekk kien hemm djaknu waqa' tħares lejh. Ħares lejn Ġesu. Jekk kien hemm pastor u waqa' tħares lejh imma ħares lejn Ġesu. Illa għaliex kulħadd xi ħin jew ieħor jista' jiżbalja. Kulħadd xi ħin jista' jkun jitfi switch. Imma l-switch tiegħek ma jistax jintefa'. U llum iktar minn qatt qabel. Illa għaliex l-uniku melħ f'din l-art li baqa' huma l-ftit. Illa għaliex huma ftit li jażlu triq id-dejqa u hemm barra hemm ħafna mitlufa. Immaġina kollha kemm aħna nitfu l-switch illum. X'daqqa ta' ħjarta tieħu Malta. Illa għaliex il-melħ li baqa' fuq l-art jibda jintefa'. Grazzi mulej dejjem jiġu nies ġodda. Illa għaliex hekk jissaltna talla. Jiġu u jibdew jagħtu ħajjithom nies differenti, nazzjonijiet differenti. U kull darba li jagħti xi ħadd ħajtu l-Kristu nerġa' nfakkara fis-sema jsir festin. Melejja nkunu ferħana aħna wkoll l-aħwa li kull darba li jitfaċċa xi ħadd ġdid nifirħu li Kristu qed jifraħ għax ibnu ġilura. Ma jsejjaħlux iżjed barran imma jibda jissejjaħ ibnu.
Sibu li ma Alla falz li semmew id-dinja isejjaħlek ibnu. Min tak dik? Għas tista' tiddeskrivi għal-kelma. Dak l-unur! Alla isejjaħlek ibnu. Huwa unur! Jgħidlek m'għandek bżonn xejn. Xejn iżjed ħliefi. Jien ħantik dak kollu l-għandek bżonn, bħalma l-asfur tal-bejt imuru jsib l-ikel. Hekk jien ħanipprovdi lilek. Kif wara kemm imutu għasafar kuljum u annimali fis-salvaġġ, imma Alla jipprovdilhom. Jipprovdi lil dawk, ma jipprovdix lilek. U jekk provda lilek aħwa, iżżomm mhux għalik. Ix-xerja mal-oħrajn. Illa li xis-saltna Alla dejjem hekk kienet, Ġesu dak li kellu ġi biex jagħtih lilna. L-imħabba li kellu mal-missier ġi jagħtiha lilna. Illa li ħafna bħali kienu jaħsbu li dan Alla ġastijat hemm. U għandu kollox. Aħna m'għandna xejn. Mentri fil-verità tani kollox u għalih ma żamm xejn. Ma żamm ebda unur u ebda ħaġa li tagħmlu ta' re. Wara d-batija tiegħu għad jara d-dawl jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust iġġustifikat lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem mill-priża. Halleluja. Ġesu kellu sem bina. Ġesu kien jaf min xi ħajaddi, infatti anka fluqa disa jew marru fluqa disa. Araw kemm kienet iktar ibsa għal Ġesu li kull darba li kien ikun qed jaffaċċja l-poplu miexi f'nofshom kien ikun jaf li ħafna minn dal-poplu ħajkun qed jgħajru għax ħajjiġi maqtul. Ħafna minnhom kienu ħajkunu qed jgħidu salbu salbu. U qalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna. Jiġħduh ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba. Joqtluh u fit-tielet jum iqum. Isimgħu x'qallek Ġesu jekk inti timxi warajh. Darba qal lil kulħadd jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu. Mela biex tmur wara Ġesu l-ħajja tiegħek ta' qabel tkun mitmuma. Jerfa salibu kull jum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi. Għall-imħabba ta' min? Ta' Ġesu. Isalva. Għax jiswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintilef jew jinqeret. Kemm hawn minn għalih barra li għandu kollox għax għandu l-flus. Kemm minn għalih barra għandu kollox għax kultant iħossu ferħan. Jew li għax għandu l-ħbieb. X'jiswa jekk m'għandekx illa f'ħajtek. Il-pjaċir ta' ftit minuti li jtik ix-xorb, id-drogi, sess. Għattak pjaċir daqskemm itik pjaċir Ġesu Kristu. Dan kollu fih ħin l-imħabba tal-Alla hija eterna. Mela ma tista' qatt tibdel xi ħaġa ta' ftit minuti għall-eternità. Kull ħaġa li Alla qallek tagħmilx, ma qallekx ma tagħmilix biex ikun strikt.
Kull ħaġa li Alla talbek ma tagħmilx għax kien jaf li ħatwaslek biex tkun skjaf. Ix-xorb iġibek skjaf. Mingħajru ma toqgħodx, aw min bil-ġuħ joqgħod, imma mingħajr dik il-grok ma joqgħodx. Droga, aw min qatel il-familtu, basta jkollu. U llum il-ġurnata rridu ngħaddu liġijiet fejn naċċettaw ċertu affarijiet li bihom qegħdin inwasslu biex l-affarijiet jiggravaw. Basta jidhru happy. Qegħdin naraw x'qed jiġri hemm barra x'huwa kulħadd happy. Da kull happy li rridu. Nies li mixin bil-karozzi u ma jafux x'qed jagħmlu deħlin ġo xulxin. Li wara sfortunatament meta jiġġieldu bejniethom ħlif da balla ma tismax. Da kull happy li rridu. Da huma l-liġijiet li qed naċċettaw. Li jekk ma tħossokx tajjeb, tieħu issa tista' x'issa daħlet fil-liġi. Jippruvaw bħal m'għamel id-demonju, ħaġa ħażina jġiba tajba. Għax aħna nafu li m'għandniex immorru kontra l-liġi. Mela allura issa jekk il-liġi ġabetha tajba, mela allura Alla jfajnejn Alla saret tajba. Bħall-eutanasja. Issa jekk is-liġi ssir tajba. Imma Alla jaċċetta? Le, l-abort, Alla qatt xi darba jista' jaċċettah dak. Qatt. Imma d-demonju għadu jaħdem bl-istess strateġija li ħadem biha ma' Adam u Eva. Imur b'dak li jidher li issa sar tajjeb. X'ħin iwaqqak? Jikkundannak bih. Għaliex? Għaliex kull min qatel uliedu, ħafna minnhom għandek persentaġġ għoli li ftit wara neħħew ħajjithom bidejhom. Mela ma metitx għax kien ħajkollha t-tarbija. U mietet għax neħħitha. Għax ħafna jgħidulek, għax tista' tmutu! Mietet wara xorta. U mhux mewta naturali d-darba. Neħħit ħajjitha bidejha. Il-pis u l-kundanna li tkun qed iġġorr. U miskinu dak it-tabib li wettaqa. Għax Alla qallek, aħjar ma tmiss lil dawk it-tfal. Għax ikun aħjar għalik li tagħmel możra monqok u tintefa' l-baħar illa li xjien niġi kontrik. Araw f'liema tip ta' periklu qed ikunu daw aħwada. Kemm id-demonju qed jilab bihom imma basta nakkwistaw il-bowt. Għal-bowt nibdlu lil dak li r-renju tiegħu telqu hemm u ġiegħu. Ir-rikkezzi kollha tas-sema u ħallihom hemm, ma kellux bżonnhom. Ġiegħu. U daw iridu jibilgħu id-dinja minn għalihom. Għalhekk il-Kristjan irid jiftakar minn xi xadda Ġesu, minn xi ma qatax qalbu Ġesu. Illa li ħafna drabi ngħidu, ma li ħajjer nexxi li nwaqqafhom. Int ħa tagħmel differenza. Jekk ma tagħmilx differenza ma' min qed jitfa' l-liġi, ħa tagħmel differenza ma' min għaddej fis-sitwazzjoni. Illa għaliex dik il-persuna, dik il-povra persuna x'jgħidulek għax ġiet abbużata, mur intu tija l-imħabba ta' Kristu. Tija l-imħabba tal-missier. Ħalli taraf kemm sabiħa l-ħajja u l-ħajja li tefa' Alla fin-ġuf tagħha. Jekk hemm bniedem li għadu qed jieħu droga mur fuqu u tieħ l-imħabba tal-Alla. Illa għaliex hija l-imħabba tal-Alla iktar ħelwa u ta' pjaċir. Jekk inti għadek ma bdejx tagħmel dan ix-xogħol li toħroġ hemm barra u twassal il-kelma, iddumx taħsibha. Tafu kemm qed jiġru affarijiet madwar naħwa. U apparti jekk int ma tafx jekk għadu x'ħadd qum. Forsi l-mulej għada jridek miegħu. Jew forsi lill-persuna li suppost kellek tkellem ma tafx jekk hux ħadd tkun hawn. Dil-ġimgħa reġa' miet tifel żgħir ieħor.
Qegħdin taraw l-etajiet li qed imutu n-nies aħwa bihom kemm huma żgħar. Innotajtu kemm mietu nies bla spjegazzjoni għaliex kien hemm xi ħadd trid jinġetta injection ġo fik. U rrid jorbtok milli tmur il-fellowship ħabba l-COVID. Kemm saret ħsara biha. Mhux l-injection ta' in-nuqqas ta' ħafna li ħassew li kellhom il-bib magħluq u ma setgħux imorru l-Knisja. Imma mal-infetħet l-aċċ tal-qalb der illa li x-siġġijiet tibdew jintlew julura posthom. Illa li xwans li l-missier isejjaħlek diffiċli talaq il-bib. Aħwa, jiena dejjem emment meta kont immur, meta nwassal anke nwassal il-messaġġ ma' xi ħadd dejjem emment din. Illum hi l-opportunità li baqali biex nagħtih il-messaġġ. Mhux għada, illum. Tiddejqux tpoġġu jdejkom fuq ħadd ieħor u titolbu miegħu. Tiddejqux. Tox taħseb għax forsi ma jfiqx, għax forsi ma jirċivix, għax Ġesu meta mar fuq Lazzru u kien mejjet u kien ilu mejjet, mhux sija. Ma beżax isejjaħlu u jgħidlu oħroġ. Aħseb wara int li inti taf li dan Ġesu mhux biss tak dik il-qawwa. Imma ħajkunu li qed iwettaqa. Tiddejjaqx. Mur. Do it. Taħli xin. Għamel bħal ma għamel Ġesu. Itlob għat-taħim mal-missier u jekk tħossok ħataqta' qalbek fit-texqum u għidlu mulej għal-missier ħalli tkun ir-rida tiegħek. Mhux tiegħi, imma tiegħek. U tara kif it-triq tibda titwettaq waħedha. Tinsiex int mhux ħatkun waħdek f'dak il-mument. Ġesu jgħid miegħek. Ġesu ħajitkellem minn fommok. Ġieli notajt meta mort evanġelizza li ħafna mill-affarijiet qasbis kienu għaddejjin minn moħħok u tibda tgħidhom. Illa għaliex id-dejta li għawaw qiegħda ġo fik. L-ewwel darba li evanġelizzajt ma kont naf kważi xejn. Imma kemm kien kbir il-mulej. Aħwa, inti l-melħ tal-art. Ġesu iħobbok. L-imħabba li qed jagħti lilek tija lilhom. Ix-xerja. Speċjalment maż-żgħar. Ma' żgħażagħ. Għax hawn ħafna żgħażagħ li d-dinja erdithom. Naħdem ma' ħafna żgħażagħ u meta nismagħhom jitkellmu ma nistax nimmaġina ħajti bħal tagħhom. Minn fuq il-mobile tiġedin jiftehmu ma' min ħajmorru. Ma jafuhomx. Wieħed minnhom saqsejtu għetlu tafa. Qalli le. Tajjeb. Qalli waqda sejrin niltaqgħu mal-oħrajn ukoll. Tajjeb. Dawn huma l-affarijiet li qed nisimgħu kuljum ta'. Nofshom jiġu għax-xogħol laqas jafu x'ġara l-bieraħ. Asfelħu jqumu mis-sodda u jiġu għax-xogħol biex iwettqu l-ġurnata xogħol tagħhom. Għax il-bieraħ qed jifirħu għax ġew patata qalu. Kemm swietom il-patata? Aħjar tawa li lejta u kilta bil-melħu l-bżar. Tal-biki aħwa ta'. Meta tibda tismagħhom jitkellmu jien meta kont daqshom qasbis kienu jgħadduli minn rasi dawn l-affarijiet. Isuqu bla liċenzja fit-toroq. Isu xejn mhu xejn.
dawma l-affarijiet li l-Bibja tgħidlek li fl-aħħar żminijiet il-ħażen ħajikber. Mhux hekk hemm miktub mela hekk irid isir, le ma jsir hekk, għalmenu ġo pajjiżna le. Ma ħallux l-għadu jwettaq dak li jrid. Imma nollu l-valuri ta' Kristu. U jekk tisma'hom jitkellmu b'daw l-affarijiet, tħallihomx ikomplu, waqqafhom. Spjegalu x'qed jagħmel ħażin. Fehmu Kristu x'qal. Kien hemm wieħed minnhom mar jara l-sieħbu l-isptar. Għax u kien bla liċenzja ħarbitlu l-karozza u taħdaq qabel bumper fuq wara ġo nofs wiċċu. It-tnejn huma kienu xurbana. Sieħbu kull ma kien baqalu ħajja ftit sekondi. U ximmaru qallu bżajt niftaħ għajnejja. Bżajt niftaħ għajnejja qallu. Qallu għassa kemm don bajnejja mal-qin ħlift tlam ma rajċ. Tafx qallu? Qallu naħseb bisħana nqatalek id-dawl. Qed jitmejjel bih. Ma fehmx li dak il-bniedem f'dawk is-sekondi kien kważi mejjed. Kemm kienet tkun sabiħa ħajneħ magħluqin kieku kien jaf il-Kristu. Daqshekk hija gravi d-dinja mbarraħwa. Nies ifottu lill-oħrajn. Serq bla doċċ. L-uniku melħ li baqgħu aħna ħawa. Inkluż jien magħkom ta' ġifieri. Tal qed ngħid mhux għalikom biss, għalija wkoll. Facebook użah biex tfakkar x'qed jiġri hemm barra. Fakkar in-nies kemm Kristu qed joffrilek imħabba. Ħafna jikdbu li qegħdin waħedhom u m'għandhom il-ħadd. Aħtaf dik l-opportunità u ibatlu fuq Kristu. Ftit żmien ilu miġġuvni li daqs 4 snin ilu kont kellimtu fuq il-mulej. Neħa ħajtu bidu da. Illa għaliex dikinhar li ġibtu għaw il-ġenituri tiegħu waqfuh ma rridux jiġi iżjed. Għax qalu l tmur post ħażin. Minn dikinhar qabad triq li fiha qatt ma kien jgħix. Għaliex illa għaliex wara li taħajtu minn Kristu tnaddaf dak li neħħa ġi lura. Għax imbagħad imkien ma rid imur iżjed. U deret kemm kienet imur post ħażin li kieku baqa' jiġi. Kieku jaf illum ma mietx. Daqshekk huwa importanti li niftakru x'qal Ġesu. Kollox mitmum. Sentenza li bidlet il-history tagħna kollha. Imma jekk bidlet għażhomx għalik. Amen. Ejja nqumu waħwa. Ejja nirringrazzjaw il-mulej u nużaw ftit minuti biex niftakru l-affarijiet li kellhom jieqfu illum li intajt ħajtek il-mulej. Jekk inti llum tgħid jiena il-kelma kollox mitmum ma bqajtx nismaħħa f'widnejja tidwi. U nixtieq li llum intemm dik il-ħajja l-antika tiegħi u nibda l-ħajja ġdida fih. Jekk inti llum jagħtaw u tgħid mulej, jien ma kontx nafek.
Imma llum irrid nibda identità ġdida fik. Titlaqx minn hawn qabel nitolbu flimkien. Inti li qed tismana fuq l-internet, YouTube u Facebook, l-ewwel qabel kollox inħeġġek biex tiġi u tingħaqad magħna. Ejja u tiqpax wara l-istampa, imma ejja fil-kongregazzjoni mal-aħwa. Ejja u rċievi intu koll. Tħallix l-għadu jimlilek rasek li xi ħadd ħajġġudikak. Imma ejja u ħalli l-missier jilqak bidejh miftuħin, halleluja. Bħalma laqa lili l-ewwel wieħed. Hekk ukoll jilqa' lilkom. Jekk inti llum jagħtaw u tinsab imweġġa jew muġuħ, titlaqx illum qabel dik il-biċċa tkun solvuta. Ħalli qalbek illum titlaq fin-nar mal-mulej. Ħalli qalbek illum titlaq qalb mibdula. U jekk xi ħadd tiġġudikak ħabba l-isem ta' Ġesu, ifraħ. Ifraħ. Nollu jdejna lejn il-mulej, ħalli nagħmlu kuraġġ anke għal dak li qatt ma taħajtu lill-mulej. Għala għajnejk u tħares minn hemm madwarek. Nitolbu flimkien aħwa. Mulej qaddis, nirringrazzjawk illum mulej. Li inti għoġbok tlaqqana flimkien u ġew f'din il-knisja mulej. Fejn inti tiġi tgħix u tagħmmar fostna mulej. Nirringrazzjawk tal-preżenza tiegħek missier. Nitolbuk aħfrinna mulej. Aħfrinna missier qaddis. Fejn aħna nqasnik. Fejn inqasnik anke b'dak li ma nafux mulej. Ejna biex qalbna tiqpa lejali lejk mulej. Kompli jibdel l-identità tagħna fik missier. U ħallina nkunu servienti miegħek missier. Biex flimkien inħarsu lejk missier. U flimkien ngħidulek Abba Papa, halleluja. Mulej qaddis, niddikjaraw fejqan mulej. Fuq daw kollha li qegħdin jarawna mulej. Niddikjaraw ħelsien fuq dawk ukoll li qegħdin jarawna missier. Fl-isem ta' Ġesu ta' Nazaret. U niddikjaraw kuraġġ u qawwa biex id-darba li jmiss narawhom fostna, halleluja. Nirringrazzjawkom aħwa ta' Facebook u ta' YouTube. Inħeġġiġkom biex għada tiġu għal messaġġ ieħor fil-għodu fl-10, l-4 u s-sibt tal-ġimgħa d-dieħla wkoll. Ejjew ħadd ingħaqdu mal-aħwa u titbirku wkoll. Men, glorja lil Ġesu. Narawkom aħwa.